Fal-Halloween tal-bambin kunu ferħanin, aħna l-Belt Valletta inkantaw tal-miliet. Fal-Halloween tal-bambin dejjem kunu gburin. Happy Christmas and a Happy New Year, pum pum. Kull sena għal-miliet il-familji Maltin u Awċin jinġabru fl-imkien u jippreparaw mejda b'tomit tradizzjonali oħrajn b'influenza barranija, mid-dundjan għal xi dix lasagna, mill-ħaruf għall-imbuljuta u varjetà sħiħa ta' ħelu li huwa marbut ma' dan iż-żmien tas-sena. Is-sibt filgħodu Net News żar il-Belt Valletta u saqsejna lin-nies x'qed jippreparaw għal 25 ta' Diċembru u x'inhu l-ikel preferut tagħhom f'dan iż-żmien tas-sena. X'inhu l-ikel favorit tiegħek għal żmien il-miliet? L-ikel tajjeb u kulħadd iħobb kollox. Mhux laqwa li jkun xi ħaġa fil-forn ngħidulu aħna ta' żmien il-miliet u xi ħaġa speċjali u kulħadd iħobb indundjan imma kollox jgħaddi għalija. Dundjan inħobb. Jon kellha affarijiet oħra, imma dundjan żmienu. Brodu. Brodu biss? Ejja, brodu. Jiena kieku xefenek inħobb bl-spaghetti, xajin bejt. Il-Christmas log. Majal. U tis-sena ħanamlu il-taljat. Biddinna naqra. Biċċa koxxa kien jagħmlilna l-papa u r-raġel tiegħi koxxa tal-majjal bil-patata u mbagħad konna mill-gatoji. Namillhom bl-irkotta u hekk. Dak l-iktar li konna niklu fil-żmien il-Christmas. Titqux bija, jgħidu d-dundjan, però jien nippreferi t-ġieġa minn dundjan. U min isajjar minnkom iġifieri xogħol jinqasam? Xogħli bidejjela, dak jiena. Il-ħelu kollox, ħelu ikel kollox jipprepara. Foods that don't include animals. You can make any traditional food that people eat around Christmas time, an animal-free version of it. I think the best one is lasagna, and my favorite is abbacchio, little lamb. Kell tiegħi huwa minn għall-laħam. M'hemmx laħam. Vegetarian. Polvorones, turron, masapan. Laħam inħobb jien. Intom nassumi li tkunu xogħol. Aħna xogħol ħankunu fil-miliet. Inkawdu waraw. Happy Christmas! Mal-miliet hemm abbinata wkoll ix-xarba tal-imbuljuta, din kienet l-aktar tiġi offruta wara l-qudies ta' nofs il-lejl, fejn il-familji li kienu jirritornaw id-dar wara l-qudies fil-ksieħ kienu jfittxu li jxorbu tazza imbuljuta fejn il-kokodina, l-qastan, l-imsimer tal-qronfol, is-sok tal-kannella u l-qoxra tal-mandolina huma l-ingredjenti prinċipali. Għalkemm ma' żmien daħlu wkoll tradizzjonijiet minn barra bħal Christmas logs, il-mince pies u l-famuż cake tal-miliet. Bekk tista' tgħid li l-ikel tal-miliet jibqa' fattur importanti f'dawn iż-żminijiet, xi ħaġa li matul l-istorja tad-dinja dejjem maqdet il-familji u l-ħbieb.